Il-veduta li soltu tkun wahda mill-lisbaħ lodwa fil-Bajja ta' Spinola stampħed b'dan il-mot. Skart imxerret ma' zona kolla, buħut jajdu li l-Bajja ta' Spinola s-saret isa mizbla. Imma li kiku sar il-pjan tal-Kunsill Lokali ta' Sanġeljan kiku ma' kienx ikunem id-dizastru li kienem. Fil-fat, kienet din reazzjoni tas sintku ta' Sanġeljan Guido Dalli l-għada tal-festa ta' San l Waralbirax? fej ovjament, Los Angeles kien hemm diżastru, kien f'mużika, kemm kulħadd jagħmel mal-bibin tan-nies u ħafna affarijiet ġa dak li konna qegħdin naħsbu. Kieku dik l-attività ġiet organizzata kif ridna aħna, kieku dalodu maħniex qegħdin nitkellmu kif qegħdin nitkellmu. is sintku ta' San Ġiljan spjega li f'Settembru tas-sena li għaddiet kien hemm organizzaturi li kien avviċina l kunsill biex jorganizza l-attivitajiet ta' San Patrizju u Il-Kunsil kien aċċetta bil-patti li kun jista jimponi fuq dan l-organizzatur numru ta' kondizjonijiet. Fos dawn il-kondizjonijiet kien se jkunem l-obligu li l-organizzatur ipoġġi ma' 30 mobile toilet fil zona, jħallas ma' 30 uffiċjal ta' s-sigurta, jħallas l-spejjes ta' helpline, jħallas l-spejjes ta' ambulanza f'każ ta' emerġenza, u fuq kollox jħallas l-spejjes kolla ta' tindif Il-Massive Promotion kien ħajħallas għall-spiża kolla, bit-tindif b'kollox. U fejn aħna konna nħolġu l-flus s-snin ta' għabel, jissa disa mux tal-li maħriġni tal ħajtina 2000 euro kumpens biex jamlu tajjeb għat-kissir u għal-ħsarat l-ħra li jistajkun għadin l-attivita. Imma min dan il-pjan li kellu l-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan ma sar wara li nuqqas taqbil bejn il-Kunsill u tliet negozji kien wassal biex il-Kunsill Lokali kien imblukkat milli jorganizza din l-attività. Bis-sindku ta' San Ġiljan jesprimi xewqa li s-sena d-dieħla l-affarijiet kif saru din is-sena ma jirrepetux ruhom. Nisperaw li din għad joħroġ min dal l-inkwit kollu joħroġ xi ħaġa ta' ġid. Nisperaw li għas-sena d-dieħla forsi qabel u namlu l-affarijiet iktar organizzati u u ma jirġax jiġri dak li ġara dis-sena.